Qari ta' kliem, Set 1.8. Issa se naraw xi ħsejjes li diġà nafu. Infakkarkom biex ma nkarkrux il-ħoss. Magħhom għandna l-għajn u l-akka li għalissa tallimna li ma fihomx ħoss iżda nagħmlu mossa li tidher wara l-ittra biex nuru li għarafna l-ħoss. F'dan il-video se niltaqgħu biss ma' kliem li jibda bl-għajn jew akka f'Set 1.8. F'dan is-sett kemm l-għajn kif ukoll l-akka ma fihomx ħoss. Din ir-regola tapplika wkoll għal xi kliem li fihom għajn jew akka f'settijiet oħra aktar il quddiem. L-ewwel pass. Jiena se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Se nerġa' nfakkarkom illi l-għajn u l-akka fil-bidu tal-kelma ma fihomx ħoss. U I A R ar A am A X għax. It-tieni pass. Jiena se ngħid il-ħsejjes imma intom se tgħidu l-kelma. Waqt li jien nkun qed ngħid il-ħsejjes infakkarkom illi intom xorta tgħiduhom ġa qalbkom. Mela ejja nibdew tfal. U I A R A A X. Ejja ngħaddu għat-tielet pass. Jiena se nurikom biss il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes u se taqraw il-kelma. Wasalna għar-raba' u l-aħħar parti. Hekk kif taraw il-kliem ħa taqrawhom mill-ewwel. Issa għandna xi frażijiet għalikom. Wara kull frażi hemm stampa biex tkun tista' tkompli s-sentenza. Ira d-bieb ta' dar miftuħ. U mar ġwar u sab xadina. U mar ġu u ra ħafna u ħafna annimali. Grazzi ħafna u saħħa.